Il-ħamis filgħodu il-Mexxej Laburista Joseph Muscat żar l-Isptar St. James tas-Sliema. Huwa kien milquh miċ-Chairman tas St. James Group Joseph Muscat, mill-Kap Eżekuttiv Marija Buġejja u mill-Chief Operations Officer Charlotte Sant Portanier. Joseph Muscat elenka wħud mill-punti li se jkun qiegħed iħabbar fil-ġimgħat li ġejjin dwar il-qasam tas-sahha, fosthom li titwaqqaf kummissjoni permanenti. Ikun hemm working group permanenti bejn il-tmexxija tas-sahha pubblika u l-istakeholders tas-sahha privata sabiex b'mod regolari issir il-pjan u naraw fejn aħna mexxin biex ikun hemm komplementarità ma' xulxin. Xi ħaġa li kienet milquha tajjeb mid-diriġenti tas St. James Group. Jiena nemmen li hemm ħafna avenues oħra, hemm ħafna sferi oħra fejn aħna nistgħu niftħu din il-kollaborazzjoni mal-Gvern li jkun għal-ġid tat-tnejn, kemm għas-settur privat għall-Gvern u kemm għall-privat. Gvern Gdid għal Joseph Muscat jimpenja ruħu biex ikun hawn aktar impjiegi ta' kwalità fil-qasam tas-saħħa, kif ukoll jara li l-healthcare tourism ikompli miex il-qudiem. Meta kienet jiddawwar mal-Isptar, il-Mexxej Laburista iddaħħal fin-nursery fl-off tal-Mexxej fejn kien milquh mill-ispeċjalista Franco Merċieqa, fit-teatru fejn isiru l-PET scans u s-CT scans kif ukoll fl-ispiżerija. Hawnhekk kien spjegat li mhux l-ewwel darba li din l-ispiżerija tissupplixxi mediċini lill-Isptar Mater Dei meta jispiċċa b'mediċini out of stock. Xi ħaġa li d-diriġenti ta' St. James qalu li tista' tissolva bi pjanar aħjar. Matul iż-żjara tiegħu fl-Isptar St. James, Joseph Muscat iltaqa' u tkellem mal-ħaddiema kif ukoll mal-management ta' dan l-isptar.